Fl-isplussiv li bjan qatlet Daphne Caruana Galizia instabu traċċi ta' TNT. Dan intqal mill-espert tal-esplussivi Dr. Daniel Vella waqt il-kumpilazzjoni fil-konfront tas suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Dr. Vella qal kif minn 23 kampjun li għaddawlu l-Pulizija Maltija flimkien mal-esperti Olandiżi kien hemm 3 kampjuni minnhom li fihom instabu traċċi ta' TNT. Waqt din is-seduta xedu 4 buwaddasa li dakinhar tal-arrest tal-Aħwa De Giorgio u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu fl-4 ta' Diċembru tal-2017 huma niżlu taħt il-baħar fiż-żona tat-tinda tal-patata fil-Marsa. Intqal ukoll kif waqt dawn it-tfittxijiet li dammu 4 ijiem instabu 6 mobiles, batteriji tal-mobile u anke SIM card holder. Waqt din il-kumpilazzjoni xed ukoll l-ispettur Xarlo Qasa flimkien ma' 8 uffiċjali oħra tal-Pulizija li ntqal kif kien hemm numru kbir ta' ritratti fuq ix-xena tar-reat u filmati bid-drone. Xedu wkoll uffiċjali oħra li qalu kif għamlu testijiet fuq il-karozza tal-vittma xahar wara r-reat. Xi oħra qalu kif għamlu testijiet forensiċi fit-tinda tal-patata dakinhar tal-arresti tal-Aħwa De Giorgio u Vince Muscat. Qalu kif huma għamlu l-eżami fuq id-dajsa Maja, id-dajs oħra bl-isem ta' Kuban u 2 karozzi pparkjati bis-swit it-tinda tal-patata fil-Marsa. Waqt din il-kumpilazzjoni tal-ħamis xedu diversi esperti forensiċi li kienu f'din l-investigazzjoni sabiex jikkonfermaw ir-rapporti li għamlu huma fil-qorti. Fl-aħħar ta' din il-kumpilazzjoni, id-diviża ta' Jorgen Fenech qalet li trid tagħmel il-kontrożami tagħha fil-konfront ta' Kitch Kembri, Melvin Toma u l-esperti tal-Europol fost oħrajn.